Fl-ewwel attività barra mid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi qal li kien kuntent li jinsab f'Taslima. Quddiem il-Partitari Nazzjonalisti huwa ikkritika l-proposti tal-Partit Laburista li ser iraħħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għall-familji u għan-negozji. Lorenz Gonzi li ddeskriva lill-Laburisti bħala dan nies qal li l-Partit Laburista huwa bħal qampina liż-żarżar. Meta tisimgħu issa il-qampina l-oħra. Għax f'Malta għandna żewġ qniepen u għandna qampina liż-żarżar kull meta ddoqq it-tumbara tajjeb iż-żarżar u dil-qampina tal-Partit Laburista. Il-proposti tal-kontijiet irħas li diġà sabu industrijalisti ewlenin jitkellmu pożittiv dwarhom, Lorenz Gonzi iddeskrivihom bħala gimmick. Din hi gimmick oħra. Lorenz Gonzi ftaħar bis-suċċessi u r-records li fi kliemu ġab Gvern Nazzjonalista f'kull qasam. Fi kliem il-Prim Ministru jaqta' nifsu jgħid kemm il-partit tiegħu ħoloq xogħol. Ħallejna l-miljuni fil-bwiet tal-familji tagħna. Taqta' nifsek issemmi x-xogħol illi aħna ħloqna f'dan il-pajjiż. Fid-diskors tiegħu f'Taslima Lorenz Gonzi irrefera għal kriżijiet tal-aħħar 5 snin. 5 snin li tulhom il-Prim Ministru tilef qatt ta' voti fil-Parlament. Nies telqu mill-partit bil-gvern tiegħu jaqa' għaliex ġie sfiduċjat. Iżda Lorenz Gonzi għalhekk. Inqala minn kollox, imma rbaħna f'kollox, inqala minn kollox, imma rbaħna f'kollox. Intant matul l-attività tal-Partit Nazzjonalista f'Taslima spikkat fis-sezzjoni riservata għal ġurnalisti il-preżenza tal-blogger nazzjonalista Defni Karwana Galizja li fl-aħħar xhur mexxiet kampanja qawwija ta' attakki fil-konfront tal-Partit Laburista u l-mexxejja tiegħu.